Hija kobba mħabbla illi sissa ħadd ma sab tarf tagħha. L-akkużi huma serji, Chris Fern dejjem ċaħadhom iżda sa issa ħadd ma jaf min ħoloq din l-istorja fuqu, speċjalment wara li l-awtur Mark Camilleri kien implika li din kienet inħolqot mill-Labor stess sabiex jattakkawh. Ġie allegat iktar minn darba u s'issa ħadd ma ċaħdu illi l-eks mexxej laburista qed wettaq il-frame up fuqek, qed nirreferi għal Joseph Muscat. Dan teskludih kellimtu inti. Minn fejn ġejjin u xem waraja għandi ħsibiet tiegħi, però ma nixtieqx nispekola dwarhom fil-pubbliku hawnhekk. Kemm għandi ħsibiet tiegħi. Palma ħeġġeġ il-pulizija jinvestigaw l-allegazzjonijiet u l-istejjer għarrieqa, inħeġġeġ il-pulizija wkoll jinvestigaw is-sors ta' dawn l-istejjer. U meta ikun hemm u żejt jitlaf lix l-ilma, u mbagħad inkun nista' nitkellmu anke mod pubbliku. Ma laqas inti minti teskludi l-possibilità li qed jagħmel frame up fuqek. Jiena qiegħed ngħid ċaru tont illi m'iniex se nispekola, imma qed ngħid ukoll illi żejt jitlaf lix l-ilma. Fl-aħħar sigħat is-sit EU Reporter ippubblika artiklu fejn indika li l-allegazzjoni oriġinali kienet ġejja minn sors fl-Ukrajna illi jingħata dak li ġie deskritt bħala dokument fals. Sissa għadu ħadd ma jaf jekk dan huwiex minnu u jekk veru min kien il-moħħ wara dan id-dokument falsifikat illi kien qed jimplika li Fern daħħar 3.2 miljun euro mill-beħ tal-passaporti tramite t-tifla tal-id il-lemnija tiegħu Carmen Chantar. Dak iż-żmien Carmen Chantar kienet qalet li hi u binta kienu vittmi ta' frame-up li sar fuq Chris Fern u eventwalment wara perjodu qasir autosospiża hi kienet reġgħet daħlet lura fil-pożizzjoni tagħha bħala kap tal-FMS. Wara dan iż-żmien kollu ħadd mill-Partit Laburista ma ċaħat jew eskluda l-involviment ta' Joseph Muscat bħalma ġie allegat mill-awtur Mark Camilleri. L-uniku fatt ċertu li skont Carmen Chantar u Chris Fern f'pajjiżna hawn l-hekk imsejħa forzi ta' dlamijiet u sa issa ħadd m'għandu idea fiex waslu l-investigazzjonijiet mill-pulizija dwar dan il-każ.